Il-qorti kkonfermat b'mod proviżorju mandat ta' inibizzjoni imressaq mill-General Workers Union f'tentattiv biex jiġi mblukkat pjan ta' sensi mill-kumpanija tal-logħob NetEnt. Id-deċiżjoni ngħatat il-ġimgħa mill-Primawla tal-Qorti Ċivili ippreżeduta mill-imħallef Tony Abela wara r-rikors ippreżentat mill-General Workers Union. Dan seħħ wara l-kumpanija NetEnt bdiet tkeċċi għexieren ta' ħaddiema. Ftit tal-jiem ilu is-sit netnews.com.mt kien żvela li aktar minn 300 ħaddiem fl-ewwel ta' Diċembru ġew infurmati li s-servizzi tagħhom ma kinux għadhom meħtieġa. Din il-mossa mhux mistennija kienet wasslet lill-Union biex tirreġistra tilwim industrijali mal-kumpaniji tal-logħob wara li kien allegat li kienu qed jiksru l-liġi dwar is-sensi kollettivi. Fl-applikazzjoni tagħha l-General Workers Union argumentat li NetEnt kienet naqset milli timxi mal-liġijiet lokali u Ewropej li jirregolaw is-sensi kollettivi u għalhekk id-drittijiet tal-ħaddiema spiċċaw f'riskju li jiġu preġudikati b'mod irrikonoxxibbli. Il-kumpanija mhux biss irrifjutat li tikkonsulta mal-Union iżda kienet qed tħeġġeġ ukoll l-impjegati biex ma jirkorrux għall-Union u jaċċettaw l-offerta tal-kumpanija. Wara l-avvenimenti tal-ewwel ta' Diċembru li ħallew madwar 324 impjegati affaċċjaw sensi qabel il-miliet, il-Union kienet talbet għal urġenti. Rappreżentant tan NetEnt qal li kien se jgħaddi l-informazzjoni lil Evolution Gaming. Sa din it-tant intbagħtu ittri ta' tkeċċija li xi wħud mill-impjegati. Fid-deċiżjoni tagħha nhar il-ġimgħa l-qorti kkonfermat b'mod proviżorju it-talba tal-Union fejn ordnat lin NetEnt biex ma tipproċedix bil-pjanijiet tagħha u skedat il-każ għas smigħ il-ħamis li ġej.